Wasal iż-żmien li terġa' ssir diskussjoni fuq il-ħinijiet ta' meta jitlaq għall-Parlament. Għal dan l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia waqt ċerimonja li saret it-tnejn filgħaxija sabiex tfakkar il-ġraja ta' 7 Ġunju. Dr. Farrugia qal kif din id-diskussjoni għandha ssir minħabba l-esiġenzi professjonali u anke familjari. L-Speaker tal-Parlament semma wkoll l-introduzzjoni ta' membri parlamentari li jkunu full-time u l-għajnuna li l-gruppi parlamentari għandhom jingħataw. Huwa semma wkoll kif Malta hija newtrali u l-Parlament Malti lest jiddialoga ma' kull naħa. Intant it-tlieta filgħodu, il-President ta' Malta George Vella sellem il-memorja tal-4 vittmi tal-irvellijiet tas-7 Ġunju. Dan hekk kif tefa' bukkett tal-fjuri f'Riġlejn, il-monument li jfakkar din il-ġrajja storika fi Pjazza San George il-Belt. Jakkumpanja lill-President kien hemm is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit u uffiċjali mill-Kumitat tal-Festi Nazzjonali. Qabel fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u uffiċjali tal-Kumitat Festi Nazzjonali poġġew il-fjuri f'ċerimonja qasira li saret quddiem il-qabar tal-4 vittmi ta' dawn l-irvellijiet. Intant fl-istess attività ta' tnejn filgħaxija l-ogħla awtoritajiet fosthom il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard poġġew il-fjuri f'Riġlejn dan il-monument. Fuq il-Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela fakkar il-memorja tal-vittmi f'din il-ġrajja. Hawnhekk Dr. Abela qal kif xogħol il-politiċi huwa li jkomplu isostnu id-demokrazija parlamentari billi jissaħħaħ permezz ta' aktar riformi li jagħmlu differenza f'ħajja in-nies.